Waqt li ninsabu hawnhekk fil-Brażil qed naraw kif inżidu il-kuntatti u nwaslu l-messaġġ politiku tagħna. Il-messaġġ politiku tagħna li Malta issa tinsab preżenti fiżikament ukoll fl-Amerika Latina u għażilna li nkunu propju hawnhekk ġewwa Brażilja, il-kapitali tal-Brażil. F'dawn il-laqat illi kelli fosthom il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin mal-Ministru tal-Ekonomija u mal-Ministru tat-Turiżmu semmejna r-relazzjoni li diġà għandhom iż-żewġ popli, negozji varji. Imma kif nistgħu nkomplu nkabru jekkux pereżempju l-istudenti li jiġu jitalmu l-Ingliż f'pajjiżna, jekkux il-kummerċ li diġà jeżisti fejn għandhom x'jaqsmu prodotti tal-ikel u anke setturi oħrajn. Imma anke fil-qasam tas-servizzi. Tkellimna wkoll kif l-Unjoni Ewropea qiegħda bħalissa taħdem u tħares lejn l-Amerika Latina u viċi versa u anke l-isfidi li għandna qudiemna. Sfidi li jistgħu jiġu wkoll imdawrin f'opportunitajiet.